Il-Malta Developers Association l-MDA esprimiet id-diżappunt tagħha għall-emendi li jirregolaw il-keraw li qed iddaħħal fis-seħħ il-gvern u saħqet li s-sidien spiċċaw f'sitwazzjoni inċerta u mhux ġusta. L-MDA jirreferiet għall-emendi introdotti permezz tal-att 8 tas-sena 2018 li emenda l-provvedimenti tal-Kodiċi Ċivili li jirregolaw il-kera li ma' provvedimenti kienu ġew introdotti fis-sena 2009 bħala parti minn pakkett sħiħ ta' emendi li kienu intenzjonati li jirregolaw darba għal dejjem fost oħrajn il-kirjiet kummerċjali ta' qabel is-sena 1995. L-assoċjazzjoni qalet li huwa ta' diżappunt kif provvedimenti legali li kienu jagħtu pre-avviż daqshekk twil dwar kif kellhom jiġu regolati dawn il-kirjiet ġie emendat ftit tal-ġranet qabel skada l-ewwel terminu iffissat sa minn tant żmien ilu. Permezz ta' dawn l-emendi, is-sidien minflok ċertezza tpoġġew f'sitwazzjoni li jridu jaraw l-eżitu ta' proċeduri legali dwar jekk l-inkwilin għandu xi żgombra mill-fond mikri jew le. Bosta sidien kien ilhom snin jippjanaw għal din l-iskadenza iżdissa letteralment lejn liet din l-iskadenza kellha sseħħ spiċċaw f'sitwazzjoni inċerta u mhux ġusta. Iċ-ċertezza legali u l-iskop wara elementi tas-sena 2009 li taw avviż ċar ta' 9 snin sfaxxa u l-assoċjazzjoni hija perplessa kif wara tant żmien, konsultazzjonijiet u rapporti dak li ġie approvat fis-sena 2009 ġie mibdul propju lejliet waħda mill-iskadenzi importanti illi kien fiha liġi. Fi-stqarrija l-MDA tirreferi wkoll għall-abbozz ta' liġi 42 tas-sena 2018 fejn hemm proposti ta' emendi kemm għal kap 158 tal-liġijiet ta' Malta kif ukoll għall kodiċi ċivili. L-assoċjazzjoni tinsisti li dawn l-emendi għandhom ikunu suġġett tal-analiżi u konsultazzjoni effettiva billi anke f'dan il-każ qed ikunu introdotti emendi bl-iskop li jissalvagwardjaw lill-inkwilini b'mod li għal darb'oħra jimponu pis mhux ekwu fuq is-sidien. L-emendi intenzjonati sabiex jiġu protetti kirjiet ta' każini tal-banda saħansitra jipprovdu li sentenza mogħtija mill-qorti ma tistax tiġi infurzata. Dan huwa ta' tħassib kbir għall-MDA u jikkostitwixxi preċedent serju. L-assoċjazzjoni tifhem li hemm inkwilini li jservu skopijiet soċjali iżda ċertament dan m'għandux jissarraf fi preġudizzju lejn min ikun qed iġorr waħdu il-pis ta' kirjiet u kundizzjonijiet irraġonjevoli u inġusti wara li jkun ħatan żmien twil sabiex fl-aħħar jottieni ġustizzja.